L-ikla tal-miliet, il-protagonista tal-25 ta' Diċembru li taqqat il-familji blanijiet tal-miliet doqqu fl-isfond, fat li jfisser li l-kokiet u r-restoranti jkunu fiċ-ċentru tal-attenzjoni għal min qiegħed fuq xibtala jew għal familji kbar li ċina tagħhom ma tipprovdix għal 20 ta' persuni f'daqqa. One user lukanda ewlenija f'San Ġiljan nhar il-miliet filgħodu fejn il-ħaddiema fil-kċina kienu għaddejn jippreparaw għall-ikla ta' nofsinhar. Niki Vella, head chef tal-lukanda, spjega kif it-30 ħaddiema fil-kċina ta' din is-sena ħasbu għal-gosti kulinarji ta' kulħadd. Id-Dundjan huwa il-feature tal-ikla jkun jgħat fiċ-ċentru u nibdew il-carving bih. Biss ħdejn konna il-laħam, iċ-ċanga wkoll friska u wkoll konna ħafna ammonti ta' ħut minn kull tip ukoll ix-shellfish, il-mussels, ikonna ħafna affarijiet. Il-ħelu huwa jilgħab parti kbira mill-ikla. Biex ikun hemm dan ir-riżultat il-ħaddiema jibdew jippreparaw il-menju sa mill-bidu tax-xahar, menju li skont Claudio Pisani, head pastry chef, għal dan il-miliet żamma tradizzjoni imma b'toma u dera kemm xejn differenti. Barra li nagħmlu affarijiet tradizzjonali bħal Christmas logs u min spice, provajna barru naqra aktar fuq stil modern fejn jidħol disin u anke bħala daqs ta' ħelu. Biex forsi lil dak li jkun intuħ naqra aktar choice minn għandu xi ħaġa li ġifieri. Il-kokiet għalunna li madwar 2000 ruħ se jgawdu mill-frotta ħidmietu f'jum il-miliet. Iżda Ellen Grima, Food and Beverage Manager, fakkar li triq għal-jum il-miliet innifsu u koll hija waħda biżla li ġġib in-nies flimkien. Inna dejn minn daħar ta' Novembru bil-parties tal-kumpaniji li ġewwa Lukanda, ġewwa l-Marina ħafna ristoranti minn coffee shop, ġiex à la carte restaurants, kif ukoll sali tal-functions u ġvera u r-restaurant ieħor. Inna d-dejjin mill-aħħar ta' Novembru receptions u anki għandna klabb ukoll fej intuża ħafna ta' spiss fej kellhom il-lunch tagħhom u mbagħad kienu jinżdu fil-klabb fej wieħed ikun jista' jisfen u jkompli jiċċelebra wkoll.